Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Aqdef il-barra fil-font. Il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum eżis semmija l-Mulej Ġesu għandu xewqa li jerġa' jiltaqa' magħna u permezz ta' din il-lekso divina li se nagħmlu llum jixtieq jerġa' jirreferi għal parabola li tant għallimna fuqha id-darba l-oħra. Imma baqalu xi ħaġa ferm importanti x'jallimna minna anki llum. Qed nirreferi għal parabola minn Luqa kapitlu 18 versi 1 sa 8 dwar il-persistenza fit-talb. Kemm importanti eżis semmija li nifmu dak li l-imgħallem tagħna Ġesu jrid jidaħlilna f'moħħna llum. Il-parabola jekk tiftakru semmitilna armla li tipprova tiġġieled għad-drittijiet leġittimi tagħha. Mid-dera wara l-mewt ta' żewġa kien hemm xi ħadd li serqilha ġida. Għalhekk pruvat tiġġieled għad-drittijiet tagħha. Imma kif smajna tiġi reputitament imċaħda minnhom minn imħallef ħażin u mingħajr ebda skruplu. Għal xi raġuni dan l-imħallef jibqa' jirrifjuta li jisma' l-każ ġenwin ta' din l-armla. Għalkemm ma tax każ tagħha hi ma qetgħetx qalba però u baqgħet ġejja u sejra tiffittaħ sa fl-aħħar dejqitu u eventwalment l-imħallef iċedi mhux għax hu ġust tagħmel hekk imma x'irrealizza li din il-mara mhix se taqta' qalba. Il-persistenza u l-perseverazzjoni tagħha ġeluh jagħmel ħaq kif talbet hi. Il-kwadru eżis semmija tal-parabola juri ċar li l-perseveranza fit-talb tagħna hija arma qawwija ferm, tiswa aktar mill-flus u minn kull ħaġa oħra li biha wieħed jista' jasal jakkwista dak li jrid. Iva llum permezz ta' din il-parabola Ġesu irid ifehmna li għandna dejjem nitolbu bla ma nintelqu. Fil-kliem ieħor irid jgħallimna li għandna nitolbu bil-perseveranza. Meta fit-talb tagħna aħna nintrefgħu lejn Alla inkunu nuru li għandna bżonnu u bekk nistqarru li aħna niddependu f'kollox minnu. Ġesu jgħallimna kemm m'għandniex naqtaw qalbna lanqas fil-persekuzzjonijiet li ħżina jagħmlulna. Għalilna jekk imħallef ħażin wasal biex jagħmel ħaq fuq l-insistenza u l-fittaġni tal-armla, kemm aktar Alla Papa u lest li jgħin lill-magħżulin u l-maħbubin tiegħu. U jekk għal xi żmien l-għajnuna ta' Alla ma tantx tkun tidher, xorta waħda jien u int m'għandniex naqtaw qalbna, anzi, dan ikun il-mument fejn inkunu nistgħu nuru kemm misħiħa l-fidi tagħna. Dan is-sigriet irid jgħallimna Ġesu tagħna llum. Il-ħtieġa u l-qawwa tal-perseveranza fit-talb. Rida nitolbu dejjem b'fidi sħiħa u bla ma naqtaw. Kemm jixtieqna l-Mulej Ġesu hekk li nitolbuh waqt li nemmenu b'fidi qawwija li hu qiegħed hemm ma jidirx veru u l-laboratorju ta' moħħna ma jistax jifhem din l-imħabba tremenda li għandu dan Alla għalik u għalija, imma huwa dejjem preżenti. B'din il-fidi iva semmija irrida li nitolbu. Ejjew naraw bliema fidi jridna nitolbu l-Mulej tagħna Ġesu. Ħanejdilkom storja ċkejkna hekk li tista' tenna nifhmu u turina aħjar bliema fidi rridu nafdawh. Darba mar wieħed fejn l-isqoffal tinxin, forsi smajtu bih illum venerabbli, u staqsih kif suppost tkun il-fidi. Mistoqsija li forsi kultant nagħmlu aħna wkoll. Illum stess forsi qed nistaqsu lil Ġesu, imma kif trid tkun din il-fidi Mulej? Dan l-isqof għaref, flok ma qatt jispjegalu b'mod teoloġiku, għallu din l-istorja. Turista kien għaddej meħdejn preċipizzju u rifes ġebla li gerbitu għal-isfel. B'xorti tajba kif kien nieżel ħadd affera ta' siġra li kienet kibret mas-sis u baqa' mdendel magħha. Iżda ma setax jibqa' mdendel hemm, jisfel da bint tal-biża' u madwaru ma kien jidher ħadd. Beda jgħajjat tal-għajnuna. Meta ma kellu l-ebda tweġiba, ħares il-fuq u talab bil-qalb Mulej, enni nitolbok. U leħen il-Mulej jirbombja.
Temmen fija b'fidi sija, nemmen mulej, naf li għal min jemmen anke muntanja kapaċi timxi minn posta l-ieħor. Mela jekk temmen fija għallu l-mulej, erħi jdejk u ntelaq fidejja. Nieħu ħsibek jien. Ir-raġel x'għamel? Beża, igranfa iktar ma' s-siġra u ma listen lebda kelma oħra għal xi ħin. Imbagħad reġa' beda jgħajja tal-lajnuna tal-bnedmin. Allura faltinxin qabad il-dak ir-raġel li mar jistaqsih kif suppost tkun il-fidi u qallu ħabib. Jalla l-fidi tiegħek u tiegħi ma tkunx bħal ta' dan ir-raġel. Jalla jkollna l-ħila nintelqu fideh b'fiduċja sħiħa, preċiż bħalma tintelaq tarbija fih dan omma. Ekku eżis semmija, din il-fidi qed jistenna minni u minnek, Ġesu tagħna. Nemnu li Alla jkellimna waqt it-talb. Il-mulej illum jixtieq ifehmna iżjed fit-tul dwar l-importanza tat-talb. It-talb x'inhu sew u taħdita ma' Alla. Aħna nkellmuh u jkellimna lura. Ikellimna kif? B'ħafna modi. Ikellimna f'qalbna waqt it-talb bħalma kellem lil dak it-turista tal-istorja li waqa'. Ikellimna f'xi laqgħat speċjali miegħu fil-komunità ta' dawk li jemmnu. Ikellimna wkoll fil-ġrajiet ta' kuljum. Inkomplu nisimgħu x'inhu sew it-talb. It-talb hu ħeġġa tal-qalb. Ħarsa, sempliċi lejn is-sema. Għajta ta' ħajr u ta' mħabba, kemm waqt il-prova, importanti, u kemm waqt il-ferħ. It-talb hu l-irfieq tar-ruħ lejn Alla tal-ġid li jkun għamel magħna. It-talb jgħidilna Sant Awwistin hija taħbita fuq il-qalb ta' dak li inti tħobb. Alla ma jieqaf qatt eżis semmija jsejjaħ lili u lilek għall-laqgħa misterjuża tiegħu. It-talb u mument sabiħ u prezzjuż. Huwa laqgħa bejn Alla u li jien li maħluqa xbija tiegħu. Kemm hu sabiħ hekk li anki aħna fil-familja ma jaqafx it-talb, mod speċjali intom ġenituri iġbru lil uliedkom u kellmuhom fuq dan Alla mħabba, fuq x'għamel Ġesu. U ruhom li anki dan liben Alla, ma mu liben tal-Verġni tallem ukoll jitlob meta kien żgħir skont il-qalb tiegħu ta' bniedem. Marija ommu kienet tallem il-formuli tat-talb minn din l-om li kienet tos f'qalba u taħseb fuq leġubijiet li jagħmel is-setani. Ejdulhom Ġesu tallem jitlob bil-kliem u r-ritmu tat-talb kif kien jitlob il-ġens tiegħu fis-sinagoga ta' Nażaret u fit-tempju. Nimmaġinaw jitlob lil dan Ġesu għażiż tagħna li hu preżenti fostna llum propju biex jallimna kemm hu sabiħ li ninaqdu miegħu fit-talb. Nimmaġinaw tfajjel gustus miġbur fit-talb tiegħu li kien ħireġ mingħajn għal kollox moħbija. Kif taf x'jifhem meta kellu 12 sena. Tiftakrux qal lill-ommu u l-missieru? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Hawn Ġesu jibda juri dak li kien hemm ġdid fit-talb fil-milja ta' żminijiet. Talb ta' wlied filjali, talb li l-missier jistenna minn għandna uliedu, talb li kellu jgħixu l-istess iben waħdini bħala bniedem mal-bnedmin u għalihom. Ġesu spiss kien jitlob u llum qed jgħid lili u lilek. Tafu li jien spiss kont immur f'xi post imwarrab waħdi fuq xi muntanja l-aktar bil-lejl biex nitlob. Għaliex qed issibuha bitqila biex tul il-ġurnata tifqu tuni ftit ħin biex nidjalogaw flimkien fit-talb. Fit-talb tiegħi kien hemm il-bnedmin kollha, kien hemm mintom li qegħdin tisimgħu. Iva żissemmja, dan Ġesu li ħa n-natura ta' bniedem fl-inkarnazzjoni tiegħu offrina lill-missier huwa joffri wkoll lilu nnifsu. Ġesu li qed ikellimna u l-verb li sar bniedem u fit-talb tiegħu bħala bniedem sieħeb dak kollu li jgħixu l-bnedmin ħutu li qed ngħixu aħna llum. Kien u għadu jgħader id-djufija tagħna biex jeħlisna minnha.
u qed jgħidilna Ġesu stess illum. Tafu li għalhekk batni l-missier. Aħna nafu li dan il-kliem u l-emil ta' dan il-qaddis tagħna Ġesu jidhru bħala manifestazzjoni tat-talba tiegħu fil-moħbi. Iva, Ġesu dejjem kien u għadu sal-lum jallimna nitolbu. Meta Ġesu jitlob ikun ġa jallimna nitolbu. L-Evanġelu jagħtina wkoll it-talim espliċitu ta' Kristu fuq it-talb. Bħala għallim tagħna dan Ġesu joħodna minn fejn inkunu u pass pass iressaqna lejn il-missier. U għaw jkellem il-folo li kienu jmorru warajh, Ġesu kien joqgħod jispjegalhom u jurihom li għad tiġi saltna ġdida. Imbagħad, permezz tal-paraboli kif qed nirriflettu fuq waħda minnhom illum, kien jurihom x'kienet din il-ħaġa ġdida. Kien jgħidilhom ħanurikom ħaġa ġdida li mhix fis-saltna li ġab miegħu stess meta ġie fostna. Fl-aħħar nett id-dixxipli li kellhom ikunu l-għalliema tat-talb fil-Knisja tiegħu kien ikellimhom bid-der dwar il-missier u l-Ispirtu Santu. Kien spiss jispjega li t-talba tagħna trid tkun talba ta' fidi. Talba ta' fidi eżis semmija mhijiex biss li tajt mulejta bħalma sejjaħlu dak tal-istorja u mbagħad tagħmel fattieħ m'hemmx li se jgħinu, imma hi wkoll tħejjija tal-qalb. Għal xiex din it-tħejjija tal-qalb? Biex tgħinek tagħmel biss ir-rieda tiegħu. Din il-ħerqa għal kooperazzjoni mal-pjan tiegħu Ġesu stieden lid-dixxipli u llum qed jistieden lilna biex nuruha fit-talb. Fit-talim tiegħu Ġesu għallimna kif nitolbu b'qalb safja, fidi ħajja u perseveranti u anki b'kuraġġ ta' ulied. Qed jistedinna nisru u jgħidilna ma jimpurtax nuru lill-Alla x'irridu f'ismu. Alla eżis semmija dejjem jisma' t-talb li jsirlu f'isem dan Ġesu Kristu li qed ikellimna illum. Ejjew hekk nifqu ftit ħanisimgħu din is-silta mużikali, silta li turik l-imħabba u t-tenerezza ta' dan Alla tagħna meta tagħna lil dan ibnu biex jiġi fostna. Ejjew nagħmlu attenzjoni għall kliem li fiha u nħallu qalbna tintela bil-ferħ u issa stess iva noħorġu minn fomna talba ta' ringrazzjament għal dak kollu li għamel dan Ġesu tagħna għalik u għalija. Nisimgħu is-silta. How great thou art. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander and hear the birds sing sweetly in the trees, when I look down from lofty mountain grandeur and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how
great thou art. And when I think that God his son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on a cross my burdens gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Eżis semmija, ekku inkomplu ftit ir-riflessjoni tagħna dwar din it-tema importanti dwar it-talb. It-talb edna u ħajja ta' qalb ġdida. It-talb qed jgħidilna Ġesu irid jagħtina l-ħajja f'kull waqt u f'kull ħin. Issa, aħna spiss ninsew lil dak li hu l-ħajja tagħna, dak kollu li aħna. U għalhekk li qed ninsisti fuq it-talb bħala tifkira ta' Alla li spiss anqal it-tifkira tal-qalb. Aħna ħin u int għandna niftakru f'Alla aktar ta' spiss milli nieħdu n-nifs. Iżda eżis semmija ma naslux biex nitolbu l-ħin kollu, jiġifieri noffru kull nifs li nieħdu jekk ma neħdux l-abitudni li nitolbu f'mumenti partikolari. Ekku jien irrid kull jum nolli l-menti tiegħi inkun fejn inkun. Tinsiex, int li qed tisma' li ġo fik hemm fil-ġewwieni tiegħek, ġo dik l-orfa nsejħilha jien, fiha jammar Alla. U allura int li forsi hu impossibbli għalik li tersaq lejn Ġesu fl-Ewkaristija f'xi kappella għax tinsab marida, allura għalik hemm remedju. Idħol fil-profond ta' qalbek u ibda kuntattja u jiddialoga ma' dan Alla li jinsab jgħix ġo fik b'widnejh miftuħa beraħ biex jisma' dak li sa tgħidlu. Iktbu eżis semmija kintikom dal-parir. Iktbu fil-kobor kemm jista' jkun dawn it-tlet titri VIP, very important person, u poġġihom x'imkien fejn jifakruk biex ma tħallix ġurnata waħda tgħaddi mingħajr ma tolli l-menti tiegħek għal ftit mumenti ta' dialogu ma' dan Alla tiegħek. U int li saħtek tippermettilek meta tara dawn it-tlet titri VIP, ħalli lil saqajk joħduk tiġri lejh fl-Ewkaristija u hemm intasab għal ftit minuti ma' ġembu. Faħru, irringrazzjah għax jixraqlu. Imbagħad iva jtolbu wkoll dak li tixtieq dejjem marbuta mar-rieda tiegħu u tara x'riżultati kollok. Nixtieq fil-ħin hekk li baqa' eżis semmija. Inkompli nkellimkom ukoll dwar mod ieħor speċjali kif Alla jkellimna. Mod li jisboq lill-oħrajn kollha. Dan taf mitu u meta aħna bil-fidi u b'qalb imħeġġa naqraw il-Kodba Mqazza, it-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid. Qabel kollox din il-kelma li saret bniedem li hu Ġesu Kristu preżenti fostna issa stess, nafu li l-messaġġ u l-antijaw għal xi ġi fostna jaslulna biss fl-Evanġelu. Dawn il-lezzju divina li aħna qed nagħmlu, xi grazzja kbira hekk tkun meta jienu int nirċievu mingħand il-mulej l-imħabba għall-Bibja, għall-kelma ta' miktuba. Il-Bibja hija l-essenza tar-rivelazzjoni tal-wirja ta' Alla nnifsu, dak li jagħmel lill-bnedmin biex meta dan isir jafu imbagħad ikun jista' verament iħobbu. Għax kif
se tħobb eżis semmija lil min ma tafx ejt kif? Kif se tħobb lil dak Kristu jekk ma tafx x'għamel għalik fil-profond? Hawn rridu noqogħdu ħafna attenti xi tfisser tkun taf. Tkun verament taf lil xi ħadd mhux għax tarfu mis-sura tiegħu, jew taf x'ismu, jew għax titkellem xi ftit miegħu. Tkun taf lil xi ħadd mill-qrib ifisser ikollok intimità miegħu u ssir tħobbu tassew għax tkun tafu. Ħafna jafuh lil Kristu b'mod leġġer imma, b'mod ħafif. Jafuh u ma jafuhx. Forsi hawn min jaf l-istorja tiegħu xi ftit u jgħidlek li Kristu miet għalih, imma li jafu dan biss fuq Ġesu eżis semmija mhux biżżejjed. U inti nduna li dawn fil-fond ma jafux verament fuq ix qegħdin jitkellmu għax Marell eżis semmija meta tgħid li xi ħadd miet għalik, miet minn flokok u qalbek tibqa' birda, kisħa, dan ifisser li mhux veru taf sew min hu dan Ġesu il-maħbub tagħna. Ħafna jgħidu li jemmnu. Dan jista' jiġri lili u lilek ukoll noqogħdu attenti. Imma mhux veru jafu x'qed jemmnu. Insaqsu lilna nfusna issa stess. Naf tassew min hu u x'għamel dan Ġesu qaddis għalija. Il-prova eżis semmija tikxef kollox u għalhekk il-ħtieġa li taqra l-Bibja kuljum tifliha b'aġġ u b'urġenza. Tfittex il-ħajja vera fiha. Dan hu mod qawwi ta' kif titlob. Għax ittalbu li żżomm ruħek f'kuntatt ma' dak li tħobb u m'hemmx mezz aqwa mill-qari u l-istudju tal-kelma tal-Alla biex żżomm lilek innifsek igranfat miegħu. Għax hekk ma tigranfax ma' Alla, int se titlef il-prova tal-ħajja, Anki jekk qed tagħmel suċċess minn dak kollu li jmissu jdejk, int se tasal f'punt meta tinduna li investejt fil-fruwa u fil-vojt. U dan ikun mument terribli għalik. Għad jiġu momenti eżis semmija meta aħna nħossuna zero quddiem il-ħajja, meta din iddaħħalna fi kriżijiet suwed bħalma ġrala dik il-povra għalmla. Inutli għatuk il-pariri. Inti tħossok dajjef, dajfa u waħdek. Min rebaħ tafax rebaħ, mhux għax kien b'saħħtu eżis semmija, iżda għax igranfa mal-mulej. Jien ngħidlek li jekk inti granfa mal-kelma ta' Alla miktuba tożza tagħmilha s-sieħba tiegħek, int se tikber fil-fidi vera nisranija u xejn u ħadd ma jċaqilqek. Ekku, nitolbu lil-mulej itina din l-imħabba kbira li ninaqdu miegħu f'talb mimli fidi li ma jaqtax. U l-uniku personaġġ li jista' jgħinna naqtfu l-barra fil-fond biex niskopru li setana tiegħu tħaddanna miegħu anki fost leqqel problemi li kultant toffrilna il-ħajja. Tajjeb li nagħmlu attenzjoni wkoll eżis semmija għax forsi kultant nirribellaw u naħduha kontra Alla anki waqt l-istess talb li pretendu forsi Alla jikkonsultana qabel tiġrilna xi ħaġa. U forsi nsaqsu ngħidu tej dan jagħmlu għax ma jħobbnix, għax ma jafdanix, għax jiddubita minni xejn minn dan. Dan jiġri sempliċement għaliex ir-relazzjoni ta' Alla miegħi u miegħek mhix ibbażata fuq kuntatti, ftehim, diskussjonijiet, kompromessi u l-bqija. Nifhmuha tajjeb li r-relazzjoni tagħna mal-Alla ibbażata biss fuq l-imħabba. U l-imħabba m'għandix bżonn diskussjoni jew konsultazzjoni jew ftehim. L-imħabba tfisser fiduċja, ċertezza, moħħ mistrieħ minn dak li l-persuna maħbuba tkun qed tagħmel. Alla jgħidlek biss, itlobni u nisimek.
Ma jagħmilx bħall-imħallef ħażin tal-parabola li jagħmel ħaq mill-armla sempliċiment biex ma toqgħodx tiksillu iżjed rasu. Ġesu jgħidlek biss dan eżis semmija simgħu x'se jgħid. Imbagħad Alla lil mażulin tiegħu li jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Ekku, għaliex m'għandekx għalfejn tibża li tintreħa kompletament fidejh. Intu jien la darba bosta ħwejjeġ ma nifmuhomx nixtiequ jkunu diskutuhom miegħu, nixtiequ li jikkonsultana qabel jiddeċidi xi ħaġa dwarna, nixtiequ li jagħtina garanzija li dak li se jagħmel magħna ikun joġobna, imma dan eżis semmija mhux possibbli. Tistenniehx jikkonsultak, kieku kellu jikkonsultak tafx kien jiġri li jien tkun żgur iżommlu jdeh biex ma jagħmilx elf ħaġa li jitaġita lik. Allura int li qed tismani, isma' minni, mela ħalli fidejh u ma jiddispjaċikx. Jekk l-armla li tant riflettejna fuqha irċeviet ħaq mill-imħallef ħażin, taħseb int li se jonqsok dak li lilek ħalqek u tantu iffissat fik, nissuġġerilek tiddeċidi jista' stess. Ħalli fidejh u ma jiddispjaċikx. Insellimlek u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.